Mexjin ġmielhom ix-xogħlijiet biex tissaħħaħ l-istruttura ta' Binja Buqana Fl-Imtarfa, proġett tal-Awtorità tad-Djar li sar madwar 25 sen ilu u li rriżulta li kellu diversi ħsarat strutturali. Ix-xogħol skatta madwar sentejn ilu wara li l-inġiniera barranin ikkonkludew li l-binja kien jeħtieġilha bosta interventi strutturali. F'din il-binja jgħixu madwar 80 familja li mingħajr l-intervent f'waqtu ta' dan il-gvern kienu ser jispiċċaw mingħajr saqaf fuq rashom. Waqt żjara fuq il-lan tax-xogħol, il-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali Rodrick Galdes qal li la darba jintemmu x-xogħlijiet, ir-residenti jistgħu jserħu rashom li qed jgħixu f'post sigur. Meta sibna din is-sitwazzjoni u rajna fiex qed jgħixu dawn il-familji f'periklu kbir, qedna smak mhux se nagħmlu xejn daw 300 familja ħajtilfu darhom. U allura l-Gvern ħass ħtieġa li intervjeni qed nagħmlu dan il-proġett li huwa proġett li huwa bżonjus u bekk bl-intervent tal-Istat ser inkunu qegħdin nagħtu ħajja mill-ġdid il din il-binja li għandna hawnhekk. Ix-xogħlijiet bħalissa huma ffukati fuq diversi terrazzini, ċnut u galleriji li mhux biss ser ikunu siguri għar-residenti infushom, iżda ser innaqsu l-problema kbira tal-ilma li kien jinġemma fuq il-bjut. Kienu ħsara kbar fil-konkrit hawnhekk, mhux biss għamilna reinforcement tal-binja kollha, rajna li daħlu travi tal-ħadid anke fil-binja biex l-istruttura tibqa' solida kif għandha tkun u allura dawk li għandhom l-appartamenti ma jkollhomx il-biża li jista' xi darba jew kollhom partijiet li jiġu demoliti jew nkella kollhom ħsara strutturali li jkunu ta' periklu għalihom. Imma parti minn hekk ukoll qed nerġgħu nagħtu dera ġdida ħjar din il-binja li wkoll għandha karatteristika ta' arkitettonika unika l dawn l-ħawi tal-Imtarfa. Fl-aħħar xhur il-ħaddiema tal-kuntratt u bosta interventi fuq it-travi u pilastri li fuqhom kienu qed iserħu l-5 sulari ta' din il-binja u l-instab li kienu magħmulin minn materjal mhux adekwat. Saru wkoll xogħlijiet fil-garaxxijiet, intervent fuq il-ħitan u s-soqfa li kienu qed iġorru piżejjed u twaħħita madum ġdid madwar il-binja. Il-Ministru Galdes qal li għalkemm din il-problema kienet intefet taħt it-tapit minn Gvern Nazzjonalista, dan il-Gvern iddeċida li jieħu azzjoni konkreta fl-interess tas-saħħa u s-sigurtà tal-familji li jgħixu f'din il-binja. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.